Insellmilkom ħbieb u nistedinkom għal video ieħor. Illum ħankellimkom dwar kemmu ħażin il-fsied żejjed fuq it-tfal. Hawn forsi min jgħidlek u jgħan billi nfissidhom ftit li tfal x'fija ħażin. Mhux qed ngħid li ma tfissidhomx Alla ħares li imma iż-żejjed kollu ħażin. U ħanejdilkom storja llum. Storja li għaddejt riġrat vera, mhux jiġifieri qed nivvinta biex nagħmel video. Taħsbux hekk. Mela. Ilu kien hawn qgħod il-karozzi tal-linja l-antiki ngħidilhom jien. Kulħadd naħseb jaf li huma ta' Malta. Mhux dawn li kienu ġew minn barra. U konna f'tal-linja u kien hemm tifel, forsi kellu dawk l-10 snin, xi ħaġa kellu insomma. U dan, daqqa waħda bida jikkummedja biex jidaħħak in-nies. U għall-ewwel nies bdew jitkulu ovvja u. U dan, meta ra n-nies jitkulu, baqa' sejjer jipprova idaħħak in-nies. U ngħidlek il-verità, in-nies bdew jiddajqu mbagħad għax iż-żejjed kollu żejjed hux. Dana tifel forsi jiddaħħak in-nies jieħdu pjaċir. Imma mbagħad dak li jkun jiddejjaq iż-żejjed. U beda jdejjaq in-nies ngħidlek il-verità u dak li kien kellu 10 snin. Ħadd ma qisu widbu għax kollha qishom taf inti. U kien hemm mara insomma qaltilna ħanidilkom x'tagħmlu. Tagħtux kasu, titkulux u taraw kif jaqaf waħdu. U bdew jagħmlu n-nies insomma. U vera ta' ħbieb. Il-kollu kienet jikkommedja għax in-nies jitkulu. Kif in-nies waqfu jitkulu, waħdu ċieda waqaf. Ġifieri ara naqra, meta intom it-tfal tagħtuhom l-arja iktar ħajamlu. Dina bħal mejlux. Kien hemm tifel ta' 14-il sena fuq Facebook qed jgħajjarni, mhux tifel ġuvni ngħidlu jien għax 14 ġuvni jkun, qed jgħajjarni. Daħlet ommu, qalt li jisma', qalt li dak it-tifel, għadu għalhekk it-tifel tiegħi ta' qalt li qed għandu 14-il sena dak m'hemmx edukazzjoni. Qed tara l-ewwel net ġuvni sinjura mhux tifel, ta' 14-il sena. Qed tara l-edukazzjoni tibda minn meta joħroġ minn ġo fik it-tifel, mhux tiġi tgħid li ġuvni 14-il sena għadu m'hemmx edukazzjoni. U mbagħad xettilek, qabel tajjarni mat-tifel. U aktar qabel qalt li jiena tfal tajjeb tar-rabbiju, x'ma titħax ħbieb, tisma' tal-kummiti msieken it-tfal mhux għalek it-tfal tilien mħawdin jekk il-ġenituri qas huma kapaċi ċertu ġenituri huma ignoranti u ġdur laqqas jafu jrabbu. Ħasbu x'jibgħatuhom il-Knisja, jibgħatuhom il-mużew u jibgħatuhom l-iskola forsi ċertu affarijiet minn għalihom itellawhom tajjeb. Ħalluna ħbieb, ħalluna ġenituri, ħudu l-edukazzjoni intom l-ewwel u mbagħad tagħtu l-edukazzjoni l-uliedkom. Għax laqqas inkom m'għandkom edukazzjoni sura ta' nies, mhux qed ngħid għal kulħadd ta' imma hemm ħafna minnkom hekk. Jispeċini ngħid imma dik il-verità milli nara fuq Facebook. Nispera ħbieb li dal-video li kelli għalikom u ġobkom dwar il-fsied żejjed fuq l-ulied. Grazzi ħbieb.